Se tinħareġ it-tielet skema tal-Gvern biex għaqdiet volontarji jkunu jistgħu jinstallaw sistemi fotovoltaiċi fuq il-binijiet tagħhom bla ħlas. Sissa anke permezz tat-tieni skema ta' din ix-xorta li kien ħareġ il-Gvern, 22 għaqda gawdew minn investiment ta' 95,000 euro u nataw total ta' 24 pannella. L-iskema tfisser ukoll li l-għaqdiet igawdu minn roħs fil-kontijiet tal-enerġija, fl-istess ħin li jgħinu biex il-pajjiż igawdi minn enerġija aktar nadifa. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn tqassmu l-kuntratti li 22 għaqda li benefikaw mit-tieni sejħa tal-iskema, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-Gvern qed iħares lejn il-privat u l-pubbliku biex tingħata spinta l qudiem għal ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli. Hemm interess qegħdin naraw ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin inkunu qegħdin inħabbru it-tielet sejħa. Wara kollox, iż-żmien ta' pandemija kien żmien diffiċli għall għaqdiet volontarji u bħala Gvern nemmnu li rridu nsostnuhom biex ikunu huma wkoll parteċipi fil-mixja lejn enerġija aktar nadifa. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima aċċenna kif il-ġid komuni fis-soċjetà tagħna permezz ta' din l-inizjattiva irdoppja minħabba li b'dawn l-iskemi mhux biss qed inħarsu l-ambjent, iżda wkoll qed jingħataw aktar riżorsi lill-volontarjat. Is-settur tal-volontarjat jagħmel differenza fil-ħajja tal-Maltin għal-oġġin kollha l għandu impatt f'dik li hija s-soċjetà Maltija. Rrid ngħid li b'daw it-tip ta' inizjattivi qegħdin naraw li ngħinu dawn l-għaqdiet fejn illum propjament ibbenefikaw ma' 22 għaqda illi ħajkollhom enerġija aktar nadifa.